اللي خلينا مستشيله الى اللي شكلنا جهه مثل الاسبتاتوري تاعنا بتفتكروا معنا جراتيتا اللي بنسيبو نتكتف الفار لاخو مدنا للماتيو نبرشون معنا بات كنا جهه مثل الاسبتاتوري تاعنا اللي بعثت لي اس ام اس لو قلت كيف انت ماتيوس طيب خلاص معناتها نسلم لك جراتيتا دونت دروزيو احنا طيبين ليه هو امبيان تاع فاميليا انا الكواريزما للوم اتارا احنا دايما ماشي حاجه تاع اللي كلو ايه معلومك حلو ايكو ما يموش خلا بوب لو مورو لو لا لا شهد بات الناس ام اس ماتيوس قال لي نيكول فتيتو سبيس يو نعمل فتيت خين سايم اسا دان لخر سماينا راينا حفنا دوار تيب تا ديتا اللي تيكول كميني في الاشياء Alright, fil-ħodu tuħu kafe, imman bat tikol il-lunch tiħdu tart biex inti tagħmel periodu ta' ħin li jkun sajjem. Imma jew inkella tikol ftitu spiss kif ħafna jgħidulna. X'inhu l-aħjar x'suppost nagħmlu ilha għaliex dawn huma affarijiet li kultant ħawduna u jgerfxuna. Eżatt, u ta' isek għandek inti għax hekk jispiċċaw dawn l-affarijiet kważi jiġelduhom jgħidhom ma hekk suppost jew hekk suppost. Fil-verità it-tajba hija illi dak li jaħdem miegħek għandek tibqa' tagħmlu. Bravo. Tgħid li ma jekk jiena qatt ma għamilt l-ebda minnhom li ma ħanaqbatu nagħmel. Mela, illu ħa naraw naqra lejn il-vantaġġi u żvantaġġi ta' tnej. Mela, pereżempju, sabu illi din li qed issemmi inti li inti tagħmel ħin sajma, normalment tagħmel sajma bejn 12 u 16-il sija kuljum. Għax hekk ikollok il-lejl inti tkun qed issum ukoll, ma tkunx qed tiekol. Irid għadek minja minnhom rieqda. Mela. U mbagħad tagħmel erba' sija oħra jew tminja oħra illi fihom inti tkoqgħod ħafifa. Mela pereżempju. Jew niklu kmini fil-għaxija, sakemm toqgħod tara t-televiżjoni u hekk. Għandek il-lejl, u mbagħad fil-għoddu tuħu kafe forsi u ma tikol xejn. Eċċellenti, jiġifieri jekk eżempju inti ħallejt erba' sigħat bejn l-aħħar ikla u r-raqda. Mela ngħidu aħna pereżempju kien l-aħħar ikla fis-seba, ha ninventa hekk. Anzi ħana mela hekk li ma ħawadix. L-aħħar ikla fit-tminja. Mela mbagħad irqad f'nofs il-lejl, mela għandek erba' sigħat ma kil xejn sajma. Imbagħad irqad min-nofs il-lejl sa tminja pereżempju, u mbagħad sa nofsinhar erġajt ma kil xejn. Mela kellek erba' qabel ma rqadt. Tminja rieqda u erba' wara li qomt kollox ġew 16. U hekk inti diġà għamilt 16-il sija sajma. Issa li sabu Anġela huwa ta' avvantaġġ ukoll. Illi nistgħu nagħmlu ħdak bejn 12 u 16, m'hemmx għalfejn jkun dejjem 16. Mela dik number one. Imma x'inhu l-iskop? Li noqgħod niċċaħħad jien li nara ħadd ieħor jieħu li kell filgħaxija jekk tard billej u jien noqgħod ngħid le. L-iskop huwa li sabu illi meta inti ġismek ħajidra minn flok ma jiddependi minn li kell għall-enerġija u għall-funzjonijiet. Jiddependi minn dak li għandu diġà mill-li stored energy, tajjeb, energy storja ta' xini, u għaxħaħam. Ekku, ekku. Dak huwa qiegħem illi qatt ma ntuża u qiegħed hemmhekk just in case. Ġifieri fl-antik, fi żmien il-prehistorja kellna bżonnu għax hekk kien tħatamet lettin bil-ġuħ, minn x'imkien irid jiekol inkella ħadd mod. Illum il-ġurnata nafu illi fiex ħin trid meta trid ħadd ikolli trid. Mela, jekk aħna dak il-ġisem trenjajni hekk, hemm diversi vantaġġi fosthom id-dixxiplina. ħafna nies jgħidu li jiena ħila qasin kun naf li mort fil-friġġ mort niekol jew li ftaħt il-kabord. Imma jekk inti tajt isma' jiena sa tminja niekol, dik id-dixxiplina ħatejnek biex tevita l-ħmerijiet. Għax normalment fil-għaxija tantx ħadd ikol bnina. In-nibils. In-nibils eżatt, dak il-ħelu affarijiet ta' tard billej. Apparti minn hekk ħajjnek ukoll sabu illi fil-għodu ħafna nies peress li l-breakfast ejja ngħidu jista' jkun sustanzjuż imma ġieli jkun daqsxejn abbundanti. Dak li kellha xejn qiegħed fi kwantità ħajnbul mak u ħajslow jak. Allura qisu flok ma bdejna b'mod enerġetiku l-ġurnata bdejni aktar slow. Però din ukoll qed intuża bħala kura f'ħafna sptarijiet anke barra minn Malta. Illi dak li jkun joqgħod sajjem għal perjodu twil għax sabu li anke permezz sekk il-ġisem ikun kapaċi juża l-għodda tiegħu ta' difiża u ta' serħan il-moħħ, iktar milli serħan il-moħħ forsi rid nuża l-kelma ta' recovery, tajjeb, għax bażista mhux ġejja, riabilitazzjoni dik il-kelma. Ta' riabilitazzjoni mill-mart anke mart serju meta l-ġisem ikun sajjem. Sajjem mhux jiġifieri bla ikel. Ekku. Sajjem jiġifieri nagħmel perjodu bla ikel u l-perjodu li ieħor niekol regolari. Ġifiri, jekk Anġela għandha bżonn 2000 kalorija llum, Anġela flok ma taqbad tiekol anytime. Anġela ħad tiekol pereżempju għall-eżempju li użajna bejn nofsinhar u tminja. Qabel u wara Anġela ma tiekolx. Tajjeb u dik huwa l-kunċett.
Rumbat fuq in-naħa l-oħra għandna l-famuż kull ftit u spiss. Ekku, kull ftit u spiss u ħafna telespettaturi tagħna u anke ħafna professjonisti li jiġu hawnhekk jgħidulek kemm hu tajjeb jekk toħu breakfast sew fil-għodu u iżommok il-ġurnata kollha. Ġifieri fejn qegħdin aħna issa? Mhux bħalek. Mela, hemm min ikun iktar komdu illi juża dis-sistema ta' ftit u spiss. Daw tipikament ikunu nies Anġela li aktar għandhom ċans jiefqu biex jieklu, tajjeb forsi mhumiex busy, allura tgħid tisma' iva jiena qiegħed għad-dar, klezzijat oħra nagħmel hekk, klezzijat oħra nikol hekk, eċċetra. Forsi għandhom kollox preparat u bdew jieklu bil-ħin. Illi l-idea hija tajba ħafna. Għax inti qed tgħid tisma' jiena nafx se nikol għandi porzjon tajjeb u ħaniklu kull ftit klezzijat. Diħa taħdem ma' ħafna nies, però ma taħdimx ma' ħafna nies oħrajn. Bħal min pereżempju huwa biżi u m'għandux ċans joqgħod jieqaf kull tliet sigħat. M'għandux ċans illi toqgħod issaħħan jew tkessaħ l-ikel kull tliet sigħat. Illi forsi wkoll m'għandux ċans illi jiekol daqshekk ta' spiss. Għax jien kemm darba ħan jieqaf, nista' nieqaf darba darbtejn ma noqgħod nieqaf kull tliet sigħat, eh, ma ħantella l-ebda xogħol. Meta qed tgħid kull tliet sigħat forsi dak li jkun jgħidlek imqar nħu tuffieħa. Ħadd issodisfani, tifhem jiġifieri snack. Ekku, u hemm min isibu komda hekk, però hemm min jgħidlek hija Marelli naqbad nikol u diġà spiċċajt għax kull ma kelli tuffieħa, dak il-ħin ikolli jgħid inkompli nikol jien. U kultant persuna jista' anke jittemp li kellna dil-kesħa li kien qed tagħmel. Trid tiekol, ikollok dawk il-cravings. U hemmhekk fejn normalment ħafna nies imbagħad jibdew jiżolqu. Allura it-tim lieħor daw li iktar joqgħdu sajmin jgħidu sma' hi, jiena nippreferi hekk għax meta nikol imbagħad irid nintela, rid nikol ikla tajba. Tajjeb, allura ħa nerġa' ngħid Anġela. Il-qoħol mhuwiex li ma ħa tagħżel, però li ma minnhom taħdem l-aktar miegħek. Dement illi jekk Anġela għandha bżonn 2000 kalorija, Anġela kielet 2000 kalorija, l-affarijiet l-oħra huma sekondarji. Jekk hux kull tliet sigħat, jekk hux kull sitta, huma sekondarji. Però dan kollu l-eżerċizzju jaffettwa allura f'persuna irrispettivament ta' x'tip ta' lifestyle qiegħda tagħmel jew qed tieħu. U hemm xtaqt li nasal, biex aħna nitilfu x-xaħam, Anġela, l-aktar li huwa importanti huwa kemm niklu u x'niklu mhux il-ħin. Iva, irridu nsibu l-aktar sistema komda lina, però l-aktar li jgħod huwa kemm kilna u x'kilna. Mela dik number one. L-exercise ħajjejna biex anka aħna naqsu l-cravings. Mela ħafna nies illi anka jsemmu kemm għandhom cravings ta' sokkor, irridu bil-forsi jieħdu xi ħaġa ħelwa, sabu ċar ħafna Anġela, ħafna nies jgħidu għadej illi meta jibdew l-exercise dak il-cravings jonqos. Vera. Għax inti miflok qed tiżvoga fi training. Xi ħaġa oħra qed insemmu sokkor għax kont qed naqra anki rapport xjentifiku wkoll. Qed jgħidu kemm mi healthy jekk naqtaw it-sokkor kollu. Jew inkella nieħdu l-istevja pereżempju flok it-sokkor. Dejjem aħjar, ara l-ar forma ta' sokkor huwa dak li bil-Malti nżidu mal-kafe. Dak it-sokkor rifanat u super proċessat illi jagħmel ħsara biss. Ma jagħmel l-ebda tip ta' ġid, kategorikament jiġifieri. U dan anka sabu li hemm relazzjoni diretta mal-kobor taż-żaq. Tajjeb, speċjalment aħna l-irġiel, ħafna mixi ħam tagħna ddepożitat hemm. U nisimgħu anka riċentament ħafna bnies illi fil-għodu għaw fil-ħaxija ma baqgħu xaw. Illi l-obeżità, nitkellmu ċara, hija bomba illi ma tafx fi xin tista' tagħmel. Time bomb, ekku. Tista' tmut biha litteralment normali, fis-sens ta' 90 sena u 100, imma tista' tieħu ma tafx meta u ma tafx xejn. Iktar ma jkun kbir dak il-wejs, jiena ngħidilhom. Il-verità hekk jgħidu, meta jkollok iż-żaq illi tkun kbira b'ċertu mod, tkun iżjed prone allura l-heart attack. Ekku, dak li jgħidulu il-waist to hip ratio, mela iktar ma hemm diskrepanza, iktar ma hemm differenza bejn il-waist u l-hip, mela iktar ma l-waist huwa l-barra ħafna iktar mill-hip, iktar hemm riskju ta' problemi sejri. Dak l-irġiel biss għax fl-irġiel nafu li tissemma ħafna, jew fl-irġiel un-nisa? Il-tidher aktar fl-irġiel, għax aħna l-irġiel aktar imur fiż-żaq. Tajja, però n-nisa, illi speċjalment huma apple shape ngħidulu, allura x-xaħam huwa iktar fil-bast u fiż-żaq. Iva, hemm periklu. Kunu prone ukoll. Bla dubju ta' xejn, għax il-waste huwa x'inhuwa problema. U number one soluzzjoni ta' kif innaqsu l-waste huwa illi nnaqsu jew preferibilment kif qed inti Anġela nelliminaw it-sokkor. Għax ir-riżultati ħajkunu drammatiċi. Aw dawl ħafna gimmicks, għamel 14 days hekk, għamel 10 days hekk. Illi fix-short term forsi jaħdmu, basta ma tibqax bihom għal dejjem. Għax da ma jistax ikun inti tagħmel 14 il ġurnata tixrob tajjeb il-ħaxix u l-brokli biss, ħajtek kollha għax ħatixba. Jekk inti tissapportiha,
Mux ta' najdlek tajjeb għax xorta ta' hemm bżonn ta' proteini, ta' xi ħmijiet tajbin, il-ġisem għandu bżonn il-bilanċ. Però għal perjodu żgħir mhux ħajkollok xi riżultati devastanti. Imma iwa b'mod ta' barra minnaw huma ħajkunu r-riżultati ta' meta aħna naqtaw iż-zokkor. U fil-fatt fil-ġimgħat li ġejjin preparajt ukoll Angela pjan ta' kif konkretament ħaneliminaw dak iż-zokkor. Però nista' nibda minnhom jiena. Ejja ħanibda nidra, illi fl-ħokma nitfa' erba' kuċċarini sokkor, jekk hemm bżonn nitfa' waħda, però jiena ħanejt oħra Angela, aqtaħħom f'salt. Ħanejdlek għaliex, ħalli inti tibda tidra mill-ewwel, meta tkun tifel, mhux se qogħdu jgħidulek isma' hi biex nagħmek tom, ħanqgħod nieħdok ġol banju. Mela, ħadok tom mill-ewwel. Ħanistaqsi xi ħaġa oħra illa li x'aħna hawnhekk kulnhar tat-tnejn pereżempju qegħdin insajru nippruvaw healthy food. Tajjeb. U nagħmlu affarijiet bnini, affarijiet ta' ħelu, imma nużaw iż-zokkor naturali pereżempju nafġu l-frott. U flok zokkor nitfaw dak il-frott illi kun pejst allura li indaħluh. Flok butir u zajna l-irkotta. Tagħmel differenza. U ma bidli żgħar li ħallu differenza kbira. Ħa nitkellmu għal xara, ħadd maħxin għax kiel iż-żejjed frott. Tajli ma ħafna frott iħaxxen. Xort għandek iż-zokkor? Xort għandek iż-zokkor, imma ra kemm tajba. Il-ġid li fih il-frott Anġela. Ħajjati sinjal lil-moħħ li isma' hi, jiena kilt biżejjed. Jiena m'għandix bżonn ħames laringiet bi tliet għand tlejt. Waqt li it-sokkor moħħok laqqas biss jirreġistrah, fis-sens isu laqqas jaf meta ħa biżejjed jew le, inti li forsi mbattejt ara naqra ħadd ħames iflix kien soft drinks. U m'għandix feeling li jiena tlejt, isu qad nirrid iktar. Il-frott. Għax it-sokkor hekk jagħmellek fil-verità. Sokkor hekk jagħmellek l-artifiċjali, il-frott jimlik għax fih ċertu fiber, fibra jgħidulu, illi ħajti sinjal il-moħħ li jisma' ħadd biżejjed. Laqqas kważi kważi jekk trid ma tista' tiffanga iż-żejjed fil-frott biex niftehmu hekk. Fuq livell ieħor huwa l-ħaxix, aktar u aktar. Fih iktar fiber, allura aktar ħajat il-messaġġ ta' ħuj. Allum ħadd biżejjed. Kważi għaddinna l-ħin però qed insemmu l-ħaxix, il-ħaxix għandek ħafna mill-ħaxix jimlek bil-gas allura ineffħek. Naqblu. X'tgħidli do. Brava, mela imbagħad kull individwa differenti. Jiena pereżempju jekk nieħu xi ftit pastard, mill-ewwel gas u blot. Hemm min illi jista' jieħu borma pastard biex nesaġeralek. X'inhu l-kunċett Anġela illi kulħadd għandu affarijiet li qablu miegħu le. Allura hawnhekk ħa nagħti l-parir illi anke nitkellmu ma' professjonisti anke tal-isptarijiet illi fejn hemm bżonn nieħdu anke kampjuni tad-demm daqsxejn kbar biex naraw verament x'jaqbel jew x'majqbilx magħna mill-isptar jew miex klinika privata. Proset, grazzi. Grazzi ħafna li. Aħna napressaw meta tkun qiegħed għax dawn huma feelers illi jistgħu jkunu l-kuxjenza tagħna biex finalment illum ngħidu niftakru li Matteus qalilna kemm jagħmel ħsara t-sokkor jekk nieħdu bl-esaġerazzjoni. Flok it-sokkor hemm sostituti oħrajn bħalma huwa l-frott pereżempju illi nistgħu inħaltu mal-ingredjenti anki meta nkunu qegħdin nagħmlu l-ħelu u finalment neliminaw dak kollu li jagħmlilna ħsara. Niltaqgħu ħmista xoħra. Grazzi lilek, ħa nsemmi xi ħaġa żgħira biex niċċara ftit. L-aħjar il-frott mhux nillikwidizzawh, jiġifieri eżempju l-larinġa niġġusjawha. Però nindu l-larinġa kollha, mela forsi anke fir-riċetti. Hemmhekk timlik. Bla dubju, allora fir-riċetti anke nużaw il-frott kemm jista' jkun sħiħ mingħajr il-qoxra. Ekku, ekku, grazzi. Grazzi ħafna. Ħammur ħdejn.